Ġesu marbut mal-kolonna b'pożizzjoni unika li qatt ma deret qabel. Dan kien il-kumment li uża l-iskultur Emanuel Fenek biex ifisser l-istil li ta' lil din l-istatwa. L-iskultur jgħid li din ix-xbieha hija differenti minn dik li mdorrijin naraw is-soltu, xbieha li turi lil Ġesu marbut tal-kubteħ u mhux bil-wifqa. L-iskultur Emanuel Fenek iffoka l-aktar fuq l-anatomija tal-ġisem, dan jidher ċar fid-dettall li jinsab f'din l-istatwa bħad dmuħ nieżel fuq wiċċ Ġesu, id-benġil u l-vini li jidhru fuq ġismu kollu fost oħrajn. Il-materjal biex inħadmet l-istatwa sar struttura tal-stainless steel l-ewwel u mbagħad ġiet ikkastjata blokka sieħa ta' ġibs u ġiet skulturata naqra kif qegħdin taraw llum il-ġurnata. Dan il-proġett ħadlu ħafna żmien, madwar sena u nofs. Bħala ispirazzjoni ġietni l-idea li rrid noħloq xi ħaġa differenti, unika f'Malta Għawdes issa il-pożizzjoni kif qiegħed. Minkejja li dan il-proġett swieħ fuq minn 3,000 euro huwa jgħid li jagħmlu b'imħabba u b'dedikazzjoni kbira u qed iħares il-quddiem għall proġett li jmiss.